Gil Dave Spiteri huwa żagħżugħ ta' 21 sena minn Ħażabbar li tilef ħajtu traġikament wara inċident ta' traffiku fiż-Żejtun. L-inċident seħħ l-ħabta ta' 8:15 ta' filgħodu fit-triq il-President Anton Buttigieg. Fuq il-post immedjatament marru l-pulizija li mill-ewwel stħarriġ irriżulta li żagħżugħ tilef il-kontroll tal-karozza li kienet issuq u baqa' tieħel f'parapett ta' dar. Fuq il-post marru minnu fih membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li assistew lil vittma joħroġ mill-karozza. Preżenti l-ħaddiema tat Transport Malta taw ukoll skorta lill-ambulanza għall-isptar Mater Dei. Il-vittma ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara fl-isptar. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Anthony Aġuż Bonnici. Sa dan it-tant Crew ta' One News kien minn tal-ewwel fuq il-post fejn kif jiġdu l-filmati mal-art ħdejn il-karozza tal-vittma kien hemm ammont konsiderevoli ta' demm u ħġieġ. Kienu bosta li selmu l-memorja tal-ġufni li ġie deskritt bħala żagħżugħ twajjeb li jgħin il min ikun fil-bżonn u li jagħmel wisq memorji ma' kull min jafu.